19,872 euro. Daqshekk ġie jiswa Bus Shelter f'Santa Venera li bosta ddeskrivew bħala bib ta' garax magħmul forma ta' Bus Shelter. L-ex-sindku ta' Santa Venera Stephen Sultana inizjalment kien irrifjuta li jwieġeb kemm sewa dan il-Bus Shelter fit-triq il-kbira San Giuseppe. Iżda, eventwalment, Sultana qal li dan intażel bi proċess ta' tender fejn l-unika persuna li applika kien persuna li ngħata l-kuntratt f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Minn Ottubru laħqu għaddew ix-xhur biex dan il-Bus Shelter spiċċa tpoġġa f'postu ġimgħa biss qabel l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Il-Kunsillier Karl Karabot qal li hu kien ixxukkjat meta sar jaf kemm sewa dan il-Bus Shelter e kif sostna li prattikament dan ix-shelter ma joffri l-ebda kien la mix-xemx u lanqas mix-xita. Apparti jekk numru ta' persuni li kummentaw fuq il-post li għamel Karabot qalu li dan huwa Bus Shelter inutli u ikraħ fid-dera. Minnaħa tiegħu l-ex-sindku ċaħat li żmien li fih sar dan il-Bus Shelter kellu x'jaqsam mal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew minkejja li ġie installat f'postu biss ġimgħa qabel il-votazzjoni.